Għaddejn l-aħħar preparamenti għal maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Nazzjonalista li se ssir il-ħadd fid-Dar Ċentrali. Din il-maratona se tixxandar live fuq Net Television u anke fuq Net FM. Maratona li se ssir biex il-Partit Nazzjonalista jkompli jwassal il-messaġġ tiegħu b'mod effettiv, issa aktar minn qatt qabel wara dak li qed iseħħ f'pajjiżna partikolarment fis-settur tas-saħħa. Dan fid-dawl ta' sentenza li ngħatat mill-qorti dwar id-dil li sar ma' Vital u Stewart, dil li fl-aħħar 8 snin sera il-miljuni minħal il-poplu Malti wawċi kollu. Dil li minnu ma sar ebda investiment kif kien imwiegħed u dil li l-Prim Ministru għadu qed iddefendih sal-lum. F'kummenti lil Net News is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino appella lil Maltin u Lawċin sabiex jingħaqdu mal-Partit Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali u jipparteċipaw f'din il-maratona ġbir ta' fondi. Maratona ġbir ta' fondi f'mument tant importanti għall-Partit Nazzjonalista u għal pajjiżna. Ċertament li biex il-partit ikun jista' jkompli jagħmel l-inizjattivi li qed jieħu u biex ikompli jwassal il-messaġġ politiku tiegħu f'dan iż-żmien tant importanti, il-partit bil-fors ikollu jirrikorri għal ġenerożità ta' dawk kollha ta' ftit tajba u li jixtiequ jġibu l-bidla f'pajjiżna. Allura l-appell tagħna huwa biex nagħmel il-ħadd mill-4 tal-11 issegwu Net Television tiġu tinaqdu magħna, idealment anke tiġu hawnhekk isselmulna titkellmu magħna ġewwa d-Dar Ċentrali u tajnu l-Partit Nazzjonalista jkompli jissaħħaħ ħalli jkollna r-riżorsi sabiex inwasslu l-messaġġ tagħna ħalli nġibu l-bidla f'pajjiżna li tant għandna bżonn għaliex int jixtieq aħjar. Il-maratona se tibda fis-satej ta' war nofsinhar fuq Net FM u fl-4 fuq Net Television u tibqa' għaddejja sa 11 ta' filgħaxija bosta intervisti, logħob u divertiment għall-familja kollha. Kull min ma jistax jattendi l-inizjattiva tal-Partit Nazzjonalista u jixtieq jgħin jista' jagħmel dan billi jċempel jew jibgħat SMS kif ukoll b'donazzjoni online fis-sit elettroniku pn.org.mt. Għad-donazzjonijiet wieħed jista' wkoll jikkuntattja lil xi membru tal-Kumitat Sezzjonali tal-lokalità tiegħu.